Ma jikber iktar qed nirrealizza kemm it-tfal huma fażijiet li daw il-fażijiet m'għandniex inwaqfuhomlhom. Għax jiena nemmen li daw l-affarijiet li qed intuhom aħna jibnilhom il-karattru. Għati l-opinjoni tiegħu u ġieli nsaqsih jien illu titellaw għodjewlek jgħidli le ma ntellaħħix u ġieli jgħidli hu ħud l-istorji ma ħandaħquhom pereżempju. Jien ir-raġel tiegħi sajjar u jagħmel il-platti m'għandix problema ma jaħsilx l-art, pereżempju. Għaliex jiena t-tifel għandi ndarriħ li għaxu raġel ma jaħsilx l-art. Eżatt. Ġifieri m'hemmx raġel u mara. Ara kemm żgħir iż-żmien li t-tfal ikunu tfal. Ġifieri ingawduhom kemm nistgħu. Nixtieq nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-podcast, il-Sweet Carnations Holistic Wellness Center, għal-kura ta' wiċċi u ta' dwiefer u lil Quick Fix tal-apparat li offrewna għal dan il-podcast. Illum fuq kelmet ma' Bambinelli għandna mistiedna speċjali. Fuq dan is-sufa mhux se nkun waħdi iżda ħajkonna lil Danita minn One Chicken Day Yorkie. Għal minu ġdid u għat jarana l-ewwel darba kelmet ma' Bambinelli huwa podcast li nitkellmu fuq diversi suġġetti li jirrelataw ma' tqala, ħlas, fertilità u kif ukoll it-trobbija ta' tfal. Kif qedtilkom iżjed kmieni fl-episodji ta' qabel din is-sena se jkollna ħafna wkoll esperjenzi personali fejn se nitkellmu ma' diversi ommijiet biex nitalmu mill-esperjenzi personali tagħhom ta' trobbija ta' tfal tagħhom. Nilqak magħna fuq kelmiet ma' Bambinelli Danita. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istadina tiegħi. Ninsab onorata li qiegħda miegħi hawnhekk. No, nitkellmu naqa' fuq il-parenting journey tiegħek. Inti bdejt il-paġna tiegħek meta kont għadek minti xom? Lejn bdejt eżatt meta wara li żewwiġt. All right, okay. U bdiet il-page mhux dak iż-żmien stories qasbis kienu jeżistu. Ġifieri jiena bdejta fuq Facebook u kont nikteb. All right, kont tagħmel blogs. U kont noqgħod nikteb xorta kien humorous u hekk, imma kont noqgħod nikteb. Mbagħad ġew l-stories, mbagħad ġew l-stories, bdejna nagħmlu l-stories, u mbagħad pregnant. U ovvjament kont waħda minn naħseb l-ewwel li samt il-ġerni. Eżatt. Kif tħossa d-differenza ta' qabel għal wara li kellek il-leni? Ħassejt differenza? Bħala jien? U anke bħala xogħolok fuq is-social media? Differenti għax jien li nimmissja naħseb li xtaqt kieku stajt nagħmel li kont full-time influencer bla tifel. All right. Dik qatt ma kelli. All right, okay. Kieku kienu kolli ħafna iktar ħin, tagħmel iktar content bit-tfal taf xi ġifieri. Eżatt. Plus li jiena ma nħobbx li nagħmel xogħol waqt li t-tifel qed hemm, xi deqrot inkellem il-mobile u jra ninkellem il-mobile. Taf kif isni idejjaqni. Ġifieri differenti ħafna hu. Jiena meta ma kellix it-tifel kont nagħmel dak xogħol part-time wara l-ħanut. Allura kont nisraq il-ħin. Mbagħad meta ġie t-tifel bdejtu full-time għax ġie l-COVID. Żgur, għax mbagħad ġie l-COVID għal salons. Eżatt. U kif iddeċidejt kienet deċiżjoni li dom biex ħatta li ħataqsam il-ġerni tiegħek ta' tqala ta' tifel. Qatt ma ħsibta tant kien. Ġietek naturali istra. Għax jiena isni issa forsi jew min jara li qed ngħid xi ħaġa li forsi too much jew li imma jiena inħoss li hemm ħafna li jqisuni bħala ħabiba tagħhom. Avolja jiena ma nkunx nafhom, anke meta narhom barra qatt ma ltqajt magħhom. Eżatt. Jien naqbad imparla magħhom isni tant drajt li isni nkun ili nafet bħalma ġara llum inna mpaċċu qabel ma bdejna xi siegħa u nofs naqtil qasna f'xenu. Qed tara l-ħdaġ. Eżatt. Allura isni jiena nħoss li hemm nies li forsi mhumiex daqshekk laki li għandhom il-ħbieb li forsi jistgħu jkunu onesti magħhom kif nipprova nkun jien fuq is-social media. Allura xtaqt naqsam l-ups and downs li il-ftit depression li taqbdek wara li jkollok it-tfal, li ħadd ma jgħidlek biha, li kulħadd jgħidlek is-sabiħ, is-saħħa l-isbaħ ħaġa ta' ħajtek, ma dawk it-tliet xhur, għalmenu jien l-ewwel 3 xhur mhux ma kinux sbieħ, imma kien hemm momenti li ma kinux sbieħ laqqas, fimt? Ġifieri xtaqt li nkun dik il-persuna li ngħid il-verità kollha. Ġifieri anka bħala għax ovvjament meta jkun hemm tarbija tkun tiegħek u tal-raġel u tal-partner, kellek is-support full ukoll min naħa ta' Andrew. Mela jiena Drew ma jħobbx għax naf li ma jħobbx għax ngħidu ma kienx kien ħafna ma kienx iħobb xejn.
Imma mbagħad meta beda jara li da qed jiġi xogħol, li n-nies ikellmuna barra, li taf kif isek tibda tidħol fiha. Eżatt. Miskin bla ma jrid. Mbagħad niftakar meta kellna l-baby, sorry, konna dna l-isptar u għetlu x'ħanamlu dretlu ħantella u hekk tipo l-istrat tal-baby u hekk. Għalli, mela, mhux ovvija tipo, għetlu mela rejt, aħna ma tantx għandna isna ma tantx naħsbu fil-ħażin. Aw min jaħseb ħafna u min jaħseb li jistgħu jisirqulek ir-ritratti ta' tfal li forsi ħażin ukoll ta' kif nagħmel. Aw min jaħseb li hawn min jisħtek, jiena daw l-affarijiet vera ma naħsibhomx u forsi gravi ma naħsibhomx. Imma jiena nemmen li jekk għandu jisħtek xi ħadd m'hemmx għalfejn titfa' ritratti. Bla dubju, bla dubju. Għandu jien ma naħsibx fil-ħażin. U raġel tiegħi ma naħsibx laqqas, allura isni kelli is-support tiegħu. Għax illum il-ġurnata fil-verità din ta' tfal fuq social media jisu jkun hawn min l-ewwel li proteġihom. Infatti l-ewwel 3 xhur ma tara xejn jew xi ritrattajiet. U mbagħad u għalli jgħaddu xi 6 xhur tibda taraw Imma iċ-ċom. x'inbidel? Ma nistax fis-sensin ma nifhimiex aħna jista' jkun jista' jkun, imma aħna niftakar ukoll meta ir-raġel naħseb kien tafa' story meta kellna l-kbir u niftakarhom mill-istess qalt li Madonna dak it-tifel tfajtu mill-ewwel fuq. Jien bħali u l-kunjata wkoll isna. Jiena l-istess ukoll llum il-ġurnata kulħadd għandu kamera, su kulħadd jista' jħu ritratt tat-tifel anyway. Forsi ma jkollokx li il-background li jgħidulek ħadd titfa' u x'ħadd tagħmel għax kieku forsi jkollok dak il-background. Forsi taħseb iktar ukoll. Eżatt. U fehem illum il-ġurnata tista' tkun x'imkien ma tellax ritratt xi ħadd joħodlok ritratt tat-tifel u jużaħal xi xirid għax m'intix ħadd tkun illum kulħadd bil-mowbal jiġifieri ritratt flick of a second jiġifieri. It-tifel hekk naraw fuq l-stories vera sar jisu parti importanti mill-paġna tiegħek. U dera jkun fl-stories allura saret parti mill-rutina ta' ħajtu jew xorta saqsih ikun irid jieħu sehem. Ma ngħidlek ma nistax nikdeb jekk ngħidlek li hekk trabba. Mhux hekk trabba, eżatt. Ma kellux option li kultant inħossni li forsi għamilt ħażin imma you can never get it right, vera. Mhux xorta. Jiena ħassejt li dala kien xogħol isu it's obvious li ħajkun parti minna, però llum li qed jikber dejjem insaqsih jien. Jekk ħanieħdu story, ovvjament illum sar jifhem u jaf li qed noħodlu video u ġieli jgħidli le ma ta' toħodlix hekk. Ngħidlu alright mhux ħanoħodluk hekk. U ma noħodlux. Ġieli jinnaf ikun bil-penti u jgħidli le ma qed bil-penti, jgħidlu iwa kont ħaninsa pereżempju. Ġifieri sar jagħti l-opinjoni tiegħu u ġieli nsaqsih jien illu titintellgħu dejewlek jgħidli le ma ntellaħħix u ġieli jgħidli hu ħud l-istorji ma ħandaħquhom pereżempju. U vera jnissilna bissejma. Ġifieri jiena qiesni sirt is-sanar nażel x'nitfa' jekk ġralu xi ħaġa l-iskola sirt inħossni responsabbli li m'għandix ngħidha biex lilu ma nespostax taf kif isek ġibu esposta l ħafna affarijiet li forsi jkunu personali. Eżatt. Jien u fimt m'għandix l-istess. Eżatt. U nħoss li għadu żgħir biex jieħu deċiżjonijiet bħal daw li taf kif isek tista' tesponihomlu. Eżatt. Illa li xu pereżempju jekk xatt ħajaraħ barra ġa jkun naf x'għamel mal-ġurnata. Eżatt. U kif ħossa di t-tifel li pereżempju rajtek illum pereżempju mortem? Ara, mal-barranin ma nħoss li kien daqshekk taffetwaħ ħlief li ma kienx ikun irid ikellimhom, issa qegħdin ninbidlu. U kont wasalt f'konklużjoni li ngħidlu jekk m'għandek xab titkellimhom tkellimhomx. U issa għax jiena t-tifel tiegħi jaħdem ħafna b'reverse psychology, ma nafx jekk taħdmu biha. Bħat-tfal tiegħi. Issa sirt ngħidlu len, jekk m'għandek xab titkellimhom tkellimhomx. Għax ġieli anke jien ma jkollix xab titjgħid nkellimhom u jgħidli vera ma jkollokx xab titkellimhom int. Ngħidlu le hu, ngħidlu ma x'tagħmel mhux. Jgħidli ntkellimhomx kif nagħmel jien. Ngħidlu ma taħseb li sew, daw ikunu jaħasra jifirħu li rawni u jiena ma nkellimhomx u isni nġibu f'siktu milli noqgħod ngħidlu titkellimhom bil-fors. Taf kif? X'kont ħanejt imma? Għax intlift. Mela konnet ngħidu jekk taf isu taffet waħx it-tifel li n-nies ikunu jafu fuq li forsi jekk iltaqa' miegħu. Kont ħanajdlek l-ommi u l-kunjata u l-tal-familja kont ngħidilhom ma jekk rajtu x'għamel fl-istorji stoqgħdu x'tgħidulu ħalli jgħidilkom hu. X'kont inħossu li tiġi jom mid-dar u jgħidilha pereżempju ħanurik il-kraft x'għamilt nanna u tik tgħidlu ja rajtek x'għamilt kemm għamilta sabiħa u jisu t-tifel kont inħossu jien li m'għandux juri u m'għandux jgħid għax ġi ġarawh. So isni kont nafża lill-ommi u hekk li isma'
toqgħodux tgħidulu li rajtuh diġà ħalli ħajdilkom. U drajek li per eżempju tmorru x'imkien u kulħadd jaf kulħadd, I mean ikun hemm nies li jaf x'ismu. Anything else issa. Istra, żgur. Ġieli mortu x'imkien u ma kien hemm ħadtek jaf Mela u x'ismu. leġi. All right, okay. Meta nsifru żgur, eżatt. U jħossa differenza, eżempju meta mortu l-Vjetnam. Ħassa differenza li pereżempju daħal x'imkien u ma kien hemm ħadd jafu. Taf laqas jagħti każ imma t-tifel. Jien naħseb hu laqqas jaf eżatt għax jien ġi nipprova nispjegalu x'naħdem, ġieli jgħid li tieħu ritratti. Ningni. Isu ngħidlu li pereżempju da xogħli u qed nirriklamaw oġġett biex in-nies ikunu jafu bih, ġifieri jaf. Ma naħseb laqqas hu daqshekk kewer tal-ħaġa. Laqqa ma nafx jekk nistax nispjegaw anke inqas nista' nifhem fil-verità kif jaħseb hu, imma le laqqas qatt ma qal għax ma jafuni x'Alla ħares joqgħod jgħidli ma hu jaf ħadd jafu. Qegħdin intom ma tarawniex. Le, thank God qatt ma mela li pereżempju jgħid kif ma jafunix jew hekk le. Issa għax semmejt li pereżempju taħdem biex tirriklama l-affarijiet, kif jirnexxielek iżżomm bilanċ? Għax ovvjament min jaf kemm ikun hemm min joffrilek ġugarelli għat-tifel. M'għadniex naċċetta. Iżżomm bilanċ ġifieri li. Toys tat-tifel darba ġrali ħanejdlek x'ġara u qed minnlum daqshekk aċċettajt riklamar bit-toys. Jekk nagħmilhom ngħidilha t-tixtoj, it-tieni xtojs u nirriklamalek il-website u nuru l-ħanut jew whatever. All right. Darba kien Novembru ta' xi sentej ilu u kien hemm dal-ħanutu tagħna Dollhouse. Dollhouse ta' ilna f'Novembru. Li da ġej il-miliet u diġà għala Dollhouse. U diġà jien bdejt inħossni li isni qed inrabbi ħażin, onestament. U ħriġna mid-dar armajniel u whatever jifraħ bija labbija u ħriġna mid-dar. U mort xogħol il-ħamrun u faċċata ta' fejn kont qed naħdem jien kien hemm toy shop u rid jidħol. U qed lu nbisser, qed lu wara ma ħanixxielek xejn, qed lu għadek kif għadna kif xtrajnilek għatlu dik id-Dollhouse biex jiena ma noqgħodx nurih li di tawielu, taf kif? Eżatt. U għalli dik mhux trajtieli, għalli dik tawilna għax-xogħol tiegħek. U qed mela da t-tifel mhux ħanaċċettik ta' mhuwiex japprezza il-ħaġa, taf kif? U minn dakinhar ma bqajtx naċċettom. Ġifieri biex naċċettaħ jien naf ngħidlek ħanixtriha u ntielu għall-miliet u jekk dak tidher fil-miliet mhux qabel. Tagħmel sens. Nuruha fuq il-website għax it-tifel kienet jiġi ikun jiġi spoiled ikollu kollox allura. Qabel il-miliet jista' jkun taqla Dollhouse bla sens, imbagħad ġej il-miliet u qas jafu x'ħantuk innanniet u hekk. Ma tagħmilx sens. Eżatt. Infatti disa sejdax milux naf li ir-raġel xtara xi toju. Għax imbagħad għandi r-raġel għar mill-kumpaniji li jridu jaħdmu. Jien ir-raġel tieħu b'ħafna toys daqs it-tifel jew għar minnu. U da, insomma, sab din il-train track daqsix fuq ma nafx nistax ngħidha Malta Park. U kienet €50, vera u irtita ġdiet iswa fuq €200 dat-toj. U jenetlu dak żommu għall-miliet. Żgur, eżatt. Issa €50 t-tifel ma jafx kemmi. Għalhekk it-toj li ried li ra fuq l-internet. Eżatt. Imma tajjielu. Mort id-dar u sibtu hemm. Infatti minn meta ġrat s'issa ġa mhux jilabbija. Għax imbagħad jisom ma japprezzawx, vera nammirak li xorta tżomm il-bilanċ li għalkemm ovvjament jien xilek iżomm il-bilanċ bej li ituħ biex turih bħala reklam. U versus li ovvjament pereżempju jitilu fil-miliet jew fil-birthday. Fl-Easter pereżempju. Mhux dejjem jirnexxilek fis-sens li ikun hemm meħew kumpaniji li bil-forsi jridu jtuħ xi ħaġa biex juru hawnhekk, imma nipprova nażel jien naf pereżempju issa ġej il-miliet ħanaħdem ma' xi ħadd li kellu toj li jinkelli diġà. Allura ngħidlu ħanuri dak li għandi diġà. U m'għandniex għalfejn nuru toj ieħor li minn da għandek. Taf kif? Nipprova. Għax apparti timtela bit-tojs, jiena ġili naqajjena, pereżempju nibda ngħid imma daqs kemm ħelu. Ara, l-verità, jien it-tojs ma jdejqunix għax jiena nemmen li tfal jitgħallmu ħafna bit-tojs, għax jiena daqs kemm jitgħallem jimmaġina u jibni u hemm ħafna affarijiet li jista' jitgħallem mit-tojs, ġifieri jiena t-tojs għalihom mhumiex ħżiena sewwa. Imma ovvjament irid ikun hemm bilanċ illi da ġej il-miliet irid jifraħ b'xi ħaġa naqra taf kif speċjali. Żgur għax imbagħad tkun diffiċli biex ħajfirħu. Eżatt.
U ħaġa oħra li vera taġobni fik hija li t-tifel ta' toy rotation. U t-tifel tħallih jilab biex jixtiequ. It-tfal memx illum il-ġurnata tal-istereotipi li ngħidu raġel u mara vera bla sens. Dil-ġimgħa ma nafx jekk rajtix kont ħadd it-tifel miegħi hemm tal-ħaxix u t-tifel tajtu l-bixkilla tal-ħaxix u beda jitfa' l-ħaxixu. U kien hemm xi ħadd bat li message biżball u rrid jibgħatu lill-ħabiba tiegħu, ridet tibgħatu l-ħabiba tagħha u qaltilha anka għand tal-ħaxix tieħdu xi ħaġa kien. Kollox tan-nisa tagħmillu. Issa inti r-raġel tiegħek imur jixtri għax Alla ħarifettilha li r-raġel tiegħek imur jagħmel il-waxing tajnik. Għax ara kemm kienet tajjarni. Illum il-ġurnata ir-raġel m'għadux f'dak iż-żmien li ma jagħmel xejn id-dar jew li ma jagħmilx sib baby. Inti jekk tara tifel illum mixi bil-pupa. Jien għalija tkun vera bla sens u bla sugu li tajt dik tal-girls għax illum anka raġel naraw għaddej bil-puxċer. Mhux hekk. Mhux hekk eżatt. M'għadix anka pink u blu. Jiena nemmen li m'għadix ma ċanda għad ikun hemm ħwienet li għandhom section tal-boys u section tal-girls. Jiena lija tkun aħna morna Singapur u l-shops tagħhom hekk huma. Istra. Vera kienet xi ħaġa sabiħa. Anka tal-ħwejjeġ tal-kbar. Ġifieri tħallna l-Adidas eżempju ma tarax section tal-girls. Fatti raġel tiegħi joqdax ma mbagħad mhux ma kienx joffi jaqbad jar. Ma kienet Ma xi ħaġa sabiħa fil-verità għax pereżempju jiena darba minnhom it-tifel tiegħi naħseb il-milit l-għadda. Issa ma nafx hekk hux għax jara li nħobb ir-roża, jiena nħobb ir-roża ħafna. U żewġ boys għandi lura ma tantx għandi fejn nisfoga dar-roża. U jew għax jara li nħobb ir-roża u tant jisu bimħabba li nħobb ir-roża, jħobb ħafna l-aħmar ukoll. Imma kont ħanixilu rota u qed naraw l-istampi u li moġbitu ta' minni. Bajda u roża kollha glitters. U infatti bdejt ngħidlu, alright, żomma ġo moħħok, issa nixxu għandha tikberna oħra. Għax tkun problema, mhux se noħorġu b'dir-rota. Imma ħanejdlek x'in il-problema, il-problema hija aħna. Għax jiena ġrali eżatt bħalek bil-basket tal-iskola kif kien ħajibda l-kinder 1. Rid basket ta' mermaid kollu glitters. Jiena li taċċajt, ġifieri nammetti li ħażin, metlux le, immetlu ejja nsibu basket illi ma jkunx daqshekk fih glitters. U nipprova ngħidlu għax ma ngħidlux li dak tal-girls, imma nipprova ngħidlu biex ma jdejjaqniex u sibna basket iswed li kellu xorta tal-princesses, kellu Toy Story, kellu il-characters kollha ta' Disney u kien iswed. Imma sħabi li għandhom girls iħobbu il-blu u l-affarijiet tal-boys, xtrawla basket blu li nammirhom ta' Paw Patrol kollu tal-boys, imma girl ma tidirx kera daqs il-boy. Vera ma tidirx kera daqs il-boy. Għax jekk tara tifla brota ta' Spider-Man, għastejċi. Vera. Imma ktara boy brota kollha glitter jew roza, in-nies iparlaw. U jindi vera t-tini ġewwa. Għax fil-verità għaliex jien m'għandix inħalli t-tifel iħobb li jrid. Jien meta kien żgħir naħseb kellu xi tifel irid jilbes ta' tifla fil-karnival u libbistu. Mort Popeye Village bih. U tittara l-kummenti tan-nies, kien hemm mejda ma rridux it-tifel imur ħdej it-tifel tagħhom. Allahwa. Issa aħna konna nilbsu jien ħija kien jilbes ta' tifla kull sena kważi. Mhux hekk jew irġiel jilbsu ta' nisa. Mbilli rid jilbes ta' tifla. Mhux hekk. Taf kif? Dak kif qed inti it-tifel imrobbi miegħi l-iktar li jiena eżempju l-make-up, kemm il-darba jaqbad jagħmel il-make-up. Anka tiegħi. Il-pupi inħallih għaliex għandi ngħidlu li ma tistax. Tistax isir make-up artist. Mhux hekk, ġieli prova jagħmel fuq tiegħi pereżempju. U dan ngħid ħanibda ndaħħallu l-stereotyping minn diġà. Dawn l-affarijiet ma bla sens li għax irid imur jisfen gay, għax irid ikanta gay. Mawx kantanti rġil, mawx zeffina rġil. Mela. Bla sens, u mannix aħna stess nkunu diġà qegħdin nittimbraħ b'mod ħażin. Eżatt, għax jiena nħoss li ma jfissirx li għax pereżempju bħalissa jrid jara l-princesses li ġieli jagħmilha tiegħi, bħalissa fuq Frozen. Ikunu raw xi ħaġa ġol film. Il-problema hija l-merchandise naħseb li għaliex ta' Frozen tant hawn merchandise tal-girls. Li kważi pereżempju bħalissa kieku nkun nixtieq nixtru xi ħaġa tal-miliet li relatata ma' Frozen, imma kważi ma ssib xejn. Imma jien mbagħad nixtieq li huwa adatta tal-boys. Għala carriage ta' Cinderella biż-żiemel bil-carriage ta' Cinderella tgħidx kemm jilgħab bih. So what?
Mhux hekk vera le. Jiena pereżempju nixtieq li l-raġel tiegħi joqgħod jara romantic comedies miegħi ma jarahomx. Allura kemm hu tajjeb li nrabbi t-tifel? Insa l-gej u mhux gej. Le, li jara kollox, li jittollara kollox. Jara film mal-mara mhux dejjem ġlied sparar u gwerra. Eżatt. Ommi di xi ħaġa li ddejjaqna ħafna. Verità bla sensu kollha ħana trabbejna għaliex jiena r-raġel tiegħi sajjar u jagħmel il-platti m'għandix problema ma jaħsilx l-art, pereżempju. Għaliex jiena t-tifel għandi ndarriħ li għaxu raġel ma jaħsilx l-art. Eżatt. Ġifieri m'hemmx raġel u mara, jien jekk jitlaq jekk irrid intaqqab frame id-darġi li taqqabtu allura jien ħażin jien gej. Mhux diki. Karozza ma nsuqux aħna. Mela. Allura girl ma tistax issuq karozza. U kemm rajt girls tu għam dawk il-karozzi l-kbar. Amma l-ħares ta' tixi boj prem, per eżempju, jina tija jġennu xin jaraw prem, meta noħodhom. Sejnu battej prems le. Meta noħodhom xi daw il-mini villages u hekk u jkun hemm xi prem, jiġġen għax m'għandhomx id-dar. Salħat li għadda konna il-Mila's Messy Farm, per eżempju, u kien hemm karozza roża minn daw li tirkeb ir-rajdon. Taf kemm kien hemm karozzi vojta? Ġo dik rid jitla. Inti ġieli insertajt parents għax jiena ġieli kont ġo daw il-postijiet li qed tgħid inti u jekk it-tifel tagħhom jitla fuq waħda roża jgħidulu le dik tal-girls inżel minn hemm. Għax roża. Ġieli insertajt jien ma noqgħod ngħidilhom xejn. Qas jien. Il għaliex ma tagħtix każ ma nafx it-tifel kif se jikber. Jekk jiena li t-tifel qed inrabbih gej u mhux gej, jekk it-tifel qed inrabbih li it's okay li inti tkun inti, jekk ikun gej, it-tifel tiegħi ħajkun komdu li jiena naċċettaħ kif inhu. Sewwajna laqwa li t-tifel ikun kuntent, ma jinteressanix. U jekk mhuwiex gej, ħajaċċetta lil sħabu jekk ikunu gej. Mhux hekk, għax jiena darrejtu jaċċetta l kulħadd kif inhu. Jiġifieri żgur li maħniex nagħmlu ħażin. Li inti qed rabbih gej għax tħallih jilab bil-pupit gidba faħxija lija għax inti titwielet hekk. Mux ħaġa naħseb ukoll. Daqskemm naf girls li kienu jilabu bil-karozzi kienu konna ngħidulhom tomboys u l-lum il-ġurnata għandhom familja bit-tfal, ġifieri. Jiena kont trabbejt sa grade 6 jien 3 girls konna 27 boys fil-klassi. Il-laħwa. Għax dik ħadd tagħmel effett ukoll. Jekk pereżempju jkollhom il-kuġini kollha bnietu jkun tifel waħdu. Dan xinu ħajmur mal-kuġini, per eżempju. Imma insomma, jena mbatt per eżempju l-eni l-kuġinu, l-unika kuġin l-għandu tifel. Miaw jilab salvaċ jilab goff. Jekk edin ma sħabna li jħobbu per eżempju ma Pixi, joxa jilbes tal-prinsessi sax dik tħobb ħafna l-kostjums, nħalluħ. B'daqsek, anzi, hija xaġa sabiħa naħseb illi jaddatta ma kull min ikun. Għax jien fl-opinjoni tiegħi id-darriħ. Iktar ma jikber iktar qed nirrealizza kemm it-tfal huma fażijiet. Li daw il-fażijiet m'għandniex inwaqfuhomlhom. Għax jiena nemmen li daw l-affarijiet li qed intuhom aħna jibnilhom il-karattru. Jekk jiena il-fażi li kien jilab bil-pupi li issa qegħdin ġol gwardarobba għala hemm, forsi jerġa' jilab bihom il-qudiem, kieku jien dak il-fażi ma ħallejtulux, jiena daħħaltlu ġo moħħu illi jekk tilab b'affarijiet tal-girls ħażin. U ma tistax. Mentri jiena jekk ħallejtu għadda minn dik il-fażi. U jekk ħajkun hemm ħbib tiegħu jew stess li qed iħoss li jogħġbuh il-boys jew li jiena jaf li jiena mhux ħanejt le għax meta kien żgħir qatt metlu le. Eżatt. Ifhem, u di fil-verità il-pupi ħanejdu hekk is-soċjetà ddeċidiet li tagħmilha tal-girls jew il-karozzi huma tal-boys, għax fil-verità huma ġugarelli li tista' ssib il-kreattività. U jiena nara pereżempju biġieli meta jaqbdu pupa nkunu x'imkien bitarom tiskanta jibda jiġi dak ċertu stint. Illi pereżempju d-dar għax m'għandhomx ma naraħħiex għax jilagħbu. Meta jkollhom ġugarelli differenti, meta jkunu esposti għal ġugarelli differenti, ishom jitalmu, jilagħbu b'affarijiet differenti u joħorġu l-kreattività tagħhom mod differenti, ishom kollhom skills ġodda. Id-dinja nbidlet. Jiġifieri illum hawn ir-riġiel joqogħdu d-dar bit-tfal u l-mara taħdem. Vera. Jiġifieri ma nistgħux nibqgħu b'dil-mentalità għax tal-boys u għax tal-girls. Illum m'hawnx nisa jsuqu l-karozzi. Ekku. Illum minn kollox issibgħu nisa inġiniera u nisa mastru taxxi. Jiġifieri illum ma tistax tħalli tagħlaq it-tfal ġoba bil-qisa tal-antik ngħidula hekk li jiena li ignoranza l-kelma. Jiena ħadd gost illi
kien hemm persuna bħalek li qajmet kuxjenza fuqha din. Illa għaliex anke meta għadda minna t-tifel tiegħi l-istess fażi u jiena nemmen li kważi kulħadd jgħaddi minnha. Eżatt. Just jekk tħallihx you shut it out jew le. Jiena kelli ġifieri minn close tiegħi tgħid li kieku ma nixxielux għaliex imma. Nixxielu karozza għaz bistoġbu. Jekk mhux ħatoġbu mhux ħajħu pjaċir. Jiena t-tifel l-iktar li naraħ peress li jħobb ħafna Disney films. Eżatt. Karozzi. Eżempju, jekk ra Cars, riet ta' Cars, imma xrajna l-film. Għaxra l-film. Tojs jassoċjom mal-films, mhux tip ta' tifel li ħad ixxielu trakk jew tixxielu baby, għax avolja l-babies nassoċjom mal-girls, jiena l imbagħad baby ma toġbux biex jilab bil-baby, bil-pupa. Iktar il-characters ta' ma' Disney, ġifieri kemm iktar bla sens li kieku imma ħallejtux. Eżatt. Ġifieri bla sens ma tagħmilx sens li inti ma tħallix tifel bla ħażen ta' xejn jilab biex irid, jekk jiena nidħol ġod toy shop u t-tifel l-ewwel li ma jmur tal-girls, għal xiex għandi nixxielu tal-boys. Eżatt, ekku, vera. U toġobna ħafna wkoll il-toy rotation li tagħmel. Jiena nara taħdem ħafna. Ħafna, vera jifirħu u jkunu toqis li diġà għandhom. U jinsewhom. Jinsewhom u kważi jerġgħu jiġu qishom ġodda lihom. Mela, hekk jiġu. Jiena dik dejjem hekk kont nagħmel minn meta naħseb kellu xi 4 months kien għadu vera fil-bidu. Kont indaħħal ftit u noħroġ dejjem inqilbu. U taħdem, ħafna taħdem. Vera taħdem. Tħossok li tgħin ħafna ġenituri? Nixtieq. Nixtieq, jiena naħseb l-ikbar sodisfazzjon tax-xogħol tiegħi hu li jibatuli ħafna nies li mhux iħossuhom waħedhom li jiena fl-aħħar mill-ħar nitgħallem ukoll jiena lajn kif dejjem ngħid, jiena lajn psychologist, lajn tabiba, jiena mien xejn, jiena ġast inħobb naqra ħafna, inħobb nara ħafna videos u nisma' ħafna podcasts fejn jidħlu tfal parenting u hekk. Jiena bix-xogħol tiegħi laki li niltaqa' ma' ħafna nies professjonali li jagħtuni ħafna u jiena nipprova naqsam dak li naqla jiena naqsmu ma' ħadd ieħor biex jitgħallmu iktar parents minn dak li nitgħallem jien mingħand professjonalisti wkoll. Professjonalisti. Professjonisti. Nazzjonalisti. Nazzjonalisti. Ġifieri, nixtieq li nkun qiegħda ngħin lil ħafna ġenituri biex ma jħossuhomx waħedhom, li jekk forsi jaħsbu li t-tfal tagħhom ħajjibqgħu ħajthom kollha jagħmlu tantrums fażi tgħaddi wkoll li parents jiġġieldu triplu meta jkollhom it-tfal normali li tħossok li ħadd issepara kull ġimgħa normali. Ġifieri dik jien li l-ikbar sodisfazzjon tiegħi naħseb tax-xogħol li ngħid li aħna kollha l-istess u mhux vera li hawn tfal perfetti, mhux vera li hawn tfal. Jiena dik toġobni ħafna fik u qed ngħidilek mhux għax qiegħda qudiemi. Il-fatt li iġġib ħafna ir-realtà kif inhi. Fis-sens għalkemm inti fuq social media ma tiddejjaqx pereżempju tgħid li inti rrabjat jew lillum ġilis mar-raġel jew lillum għad darba daħħalti għamilt ir-ril. Tar-raġel, meta tidduna l-raġel li tidejjek għax ikun ġej il-period. Huma affarijiet li huma vera. Imma forsi ħanejdu hekk, ma qdux nitkellmu fuqha barra, taf kif? Ħanejdlek illum sirna ngħixu ġodinja li kulħadd jipprova, inti it's automatic ta' ġifieri jiena meta t-tifilet tiħtentru mhux ħanqbod il-mobil nieħu video. Imma nammirak li titkellem fuqha wara. Eżatt, ħadd titkellem fuqha, imma inti Le ovvja dak il-ħin jekk inqabad il-mobile naħseb ingaraħulu waqt entru bir-rabja dak li m'għandux ma jużax is-social media kif nużaħ jien. Ħajt ritrat meta ħareġ. Eżatt. Ħareġ jiekol u ħaritrat. Ġifieri aħna qed naraw il-ħin kollu l-affarijiet iżbieħ. Eżatt. Inti jekk m'għandekx biex toħroġ illum għax qiegħda broke, mhux ħadd titfa' ritratt u tikteb jiena da broke maħrix. Eżatt. Ġifieri tant qegħdin esposti għall-affarijiet li huma sbieħ li kultant qegħdin ninsew illi n-normali mhix dik. Eżatt. U dik li nara xi ħaġa sabiħa. Prova nagħti, pereżempju, sirt nara ħafna kemm sirna li jisu il-ħin kollu ridu nonfqu, il-ħin kollu ridu noħorġu, il-ħin kollu ridu noridnaw it-takeaways. Vera. U kulħadd broke, mhux ovvja ma.
kif jista' jkun ma nkunux broke jekk inti ma jistax ikun tordna kuljum lunch u dinner take away. Ma jistax ikun. Għax ma tagħmilx sens, ovvja li ħaton fuq iktar milli tmur tagħmel xirja u ssajr id-dar. U meta ngħidha, nirċievi ħafna messaġġi li qishom huma qas jirrealizzaw tant kemm daħlu f'dil babil li qisha norma ġiet li nimmur ix-xogħol nordna take away. Fimt, u ġil nirċivi messages li kważi n-nis jistħu li jieħdu l-lunch mid-dar. Ekkont ħanajdlek. La sens. Għax naħseb anka li per eżempju, jekk id tara trend għaddejja, tgħid mela jiena kan kun differenti, jisni mhix ħan blendja ma' trend tas-soċjetà. Jiena jibatuli mhux nies jibatuli brands pereżempju biex naħdem magħhom daw tat-take away tad-delivery qasadni naċċettom. Għax inħoss li jien m'għandix noqgħod nuri li it's normal li noqdu nordnaw il-ħin kollu take away, għax it's not normal. U m'għandniex għalfejn ġibuha normali dil-ħaġa, għax jiena li hija s-sabiħ tiegħi u l-valuri tal-familja huma li nasal id-dar insajjar li t-tifel sajjartlu wara l-iskola, dik is-sabiħ tal-familja u m'għandix tinqata' bil-ġen kollu tax-xogħol. Xort għandna nsibu sija u it doesn't take a lot of time biex tagħmel ikla flaxija d-dar. M'għandekx il-fejn sajjar pranzu ta' barra minnaw, ma kemmu sabiħ li sajjart li t-tifel kiel mill-li kelli sajritlu jien dawk il-memorji tiegħi pereżempju tan-nanna u tal-mami. Kemm kienet istajjer tajjeb li tħalt id-dar briħat fuq tikel, mela li ġibna take away kuljum bla sens. Appart il-flus. Kif tidhom iservuna l-flus imbagħad. Jien anke t-tifel nagħlmu jekk ħriġna u l-ħadd ħriġna flaxija le ma nġibux take away. Issa forsi nistgħu. Imma mhux punt li tista' it-tifel tgħallem illi le mhux inti l-ħin kollu tonfuq il-flus bla d-doċċ, x'it-tifel ma tafx x'ħajkun jaħdem jew fiex ħadd tiġi inti ħajtek mhux dejjem hawn. Forsi niġu f'punt f'ħajjitna li inti m'għandekx x'tonfoq bla d-doċċ. Mel inti m'intix ħadd tħossok daqshekk ħażin x'kien tiġi f'dak l-istat. Ekku, vera, vera. Ġifieri t-tfal u anke aħna stess mhux it-tfal biss għax fil-verità tfal ma jafux. Jiena t-tifel jekk ngħidlu xi tittiekol, bis probabbli ħajdli għax sushi imbirikalla sirna issa, mhux McDonald's jew Nuggets li jiġik 30 euro dak mhux 5. U nagħlmu ngħidlu anke filgħodu qabel l-iskola badni jadraw li morru nieħdu kafè. Darba minnhom qegħdin hemm il-most qed nieħdu kafè wett. Kemm bla sens li qed niġi nieħu kafejn 6 euro filgħodu għax ħodt ċoklitu u kafejn. 6 euro jew 5 xi ħaġa. Bla sens li t-tifel qed indarriħ li da jarani kuljum inħallas 6 euro biex ħadna kafè meta d-dar għand il-magna nista' nagħmlu d-dar il-kafè. Allura x'għamilna? Bdejna ngħidlu il-kafè ma nieħduhx kuljum, m'għandniex għalfejn noqogħdu nieħduh kuljum, inġibuh mid-dar il ħodt ċoklitu l-kafè u noqogħdu fuq bank u xorta din hemm. Ma dik hija xi ħaġa sabiħa ferm, Sabiħ. Xi ħaġa għalih xorta u jiena jdejjaqni jekk it-tifel ikun bil-fors irid imur hemm. Jien dik ma nistax għalih, allura nipprova nagħmilix regolari u ma nagħmlux dejjem għaliex jien it-tifel bil-fors il-ħadd irid take away. Inħobb naqbiżielu kultant għax li tiġi rutina li isna bil-fors iridu nagħmluha le għaliex bil-fors. Jekk illum ħriġna fl-ofsinhar, flaxija ma nġibux take away, insajru toast jew nagħmlu xi ħaġa żgħira. Fimt? U daw l-affarijiet is-sempliċi tal-ħajja m'għandhomx jintilfu li inti poġġejt fuq bank u ma ħadd kafè mkien imbilli mdawra bil-kafetteriji u poġġejt fuq bank u fuq it-suntir tal-knisja u qatt tieħu kafè li ġibt mid-dar mhix xi ħaġa tal-mistrija. Jew xi ħaġa li xorta xtrajtu ma sraqtux. Kważi jisbaħ. Taf kif? L-affarijiet is-sempliċi qed jintilfu din li nipprova. Ħafna. Ġieli niltaqgħu ma' nies aħna jgħidulna hawn Malta ma' xejn tagħmel bit-tfal, ħli f'restorants ma nieħduhomx imma inti qed tagħżel hekk sorry. Li toqgħod toħodhom ir-restorants, tista' tmur taqali, tista' tmur il-buskett, tista' tmur mixja aw tant mixjiet sbieħ Malta fejn tmur bit-tfal, inti qed tagħżel li tmur ġo restorant għax hekk ġejna s-soċjetà li tfal bil-forsi jridu jmorru indoor play area u mbagħad ħajk ma nieħduhomx għax nibżgħu li jaqgħu għax jitħammġu bla sens. Aħna qed nażlu. U llum iżjed importanti ħajksu hekk għal ħafna nies. M'għandhomx il-ġonna li kienu kollhom tan-niet. Toħroġ iktar l-immaġinazzjoni tagħna, tfal jitalmu jilagħbu bix-xejn, mhumiex qegħdin ġewwa, mbagħad noqogħdu nqirdu bil-mart, kulħadd jaqbis ġo xulxin hemm ġo dik il-ball pit. Taf kif? Eżatt.
daw l-affarijiet jiena nħobb nurihom u nħobb li isni forsi nħajjar in-nies jagħmluhom iktar. Ħan semmi għax naħseb li din importanti għax forsi mhux kulħadd jifhimha u llum il-ġurnata li ġieli intella xi storji sin x'in tibda sar ma jkunx hemm ħafna ħin mill-ġurnata. Inti għalkemm ittella ħafna stories mal-ġurnata fil-verità ma tkunx qed turi il-ġurnata kollha. Jiena dejjem ngħidilhom li taraw ikun kwarta. Għax ta' sarhom dawk il-minuta kwarta tiġi. Taf kif? Ovvjament dik il-minuta ġilli jkun fiha ħafna xogħol ta' editing sewwa. Eżatt. U ħsieb biex taħseb x'ħatajt u dejjem irrid nara vera jiena jiġruli ħafna affarijiet jiġuni eżatt u jkolli xi ngħid. Imma tittaħseb hu tittara x'ħatajt ma nkunx iridu jiġi kollu riklami l-ġurnata so jisek it's content creating, ġifiri inti mux imbilli tara u tgħid ma nagħmlu xejn. Għalhekk xtaqt għalhekk li kif hawnhekk illa li xi hawn misconception u mhux kemm tintefa' quddiem Jiena ngħid, jiena kont naħdem mis-7 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija ġo salon kelli nail salon jien. U kont ngħajja b'dari u bidejja, illum ngħajja mentally, ma ngħajjax physically u ngħid kemm war issa x-xogħol milli kont. Li forsi ħafna nies jgħidu li mhux xogħol, imma jekk impoġġi fuq is-sufan ħan naraw filmi bda jtek moħħi ħan nirrispondi l-messages għax ibatul in-nies u rid nirrispondihom. X'ħan ivvinta biex nagħmel reel ġdid, biex ġifieri fih ħafna xogħol. U kif jirnexxielek jiena naf li inti li t-tifel kemm jista' jkun tqassamlu ħafna l-ħin li jilgħab bit-toys u ma jużax ħafna teknoloġija kemm jista' jkun biex ovvjament il-kreattività tiegħu tħallija tikber. Kif jirnexxielek tqassam anka inti l-ammont ta' ħin li tuża fuq il-mobile? Mela, jiena nemmen ħafna illi hemm ħin u ħin ma' tfal. Jekk jiena mpoġġi mat-tifel fuq da s-sufan u noqgħod intektek bil-mobile xorta da fejn it-tifel ma minix qiegħda mat-tifel. Ma m'intix qiegħda preżenti teknikament. Jiġifieri jiena nipprova u t-tifel sar jgħidilna ġieli inti kulħadd uman, ġieli t-tifel qed hemm u jien u r-raġel qegħdin intektu bil-mobile. Jgħidilna intom miegħi qegħdin għax mhux qed narakom miegħi, neħħu minn hemm dak il-mobile. Anke ħa naraw film, kif naqbdu l-mobile jgħidilna no mobiles u jkollu raġun. X'ħa tara l-film it-tek fuq il-mobile minn x'taraħ mat-tifel. Eżatt. Jiġifieri nemmen ħafna li skont x'tagħmel mat-tfal. Issa jiena xogħli huwa lucky in a way illi xogħli nista' nqasmu kif irid jien. Eżatt. Sewwa mhux kulħadd jista' u nifhem il-kulħadd x'jekk inti tkun xogħol sal-5 ma tistax tqatta l-ħin li nqatta jien mat-tifel, jekk jiena xogħol jippermetti li nista' kuljum nagħmel sassatej xogħol u mis-satej li nipprova noqgħod mat-tifel kemm jista' jkun, imbagħad ħalli jkun qed jara film u nerġa' mmur nagħmel biċċa xogħol ta' jew nagħmel xogħol tal-laptop ngħidlu jien ta' fuq id-desk xorta nkun qed naħdem. Imma nista' noqgħod iktar mat-tifel. Imma jiena ngħid li jekk taqbad 10 minuti kuljum u di mhux qed ngħidha jien nara ħafna videos u podcasts li jgħiduha ħafna. Jekk taqbad 10 minutes biss mat-tifel, tneħħi l-mobile u toqgħod 10 minutes tilab mat-tifel, that is enough for a child. Jiġifieri 10 minutes tridux tgħidu li le, kulħadd għandu. Jien ġieli pereżempju waqt li qed jinħasel, naqralu ktieb u qed jinħasel fil-banju. 10 minutes għaddit f'sekonda. Mat-tifel li jagħmel 10 minutes miegħu kemm jien u kemm missieru, it's more than enough naħseb. Għax nkunu ħassu importanti jekk tara mal-ġurnata l-mami wafqet kollox. Eżatt. U tefat l-attenzjoni kollha fuqha. Bħala x'pariri tagħti lil dawk li dalwaqt jibdew dan il-vjaġġ? Mela naħseb l-iktar ħaġa li tweġġan illum fuq il-parents li nerġa' ngħid ta' ma tagħti tort il-ħadd. Però jekk ħanġibu tfal fid-dinja ma nġibuhomx biex irabbuhom in-nies. Huwa sabiħ tant jikbru malaj it-tfal, dakinhar rajt video vera kien jagħmel sens. Jekk taqbad il-ħajja ta' bniedem inti. Kemm għandek mis-snin kollha ta' ħajjitna, kemm għandek meta kont tifla? 10 years, 11, 12, u wara kemm għandek sa 60. Jiġifieri ara kemm żgħir iż-żmien li tfal ikunu tfal. Ġifieri ingawduhom kemm nistgħu. U ngawduhom vera kulħadd xogħol sal-5 kieku ħadd ma jġib tfal naħseb. Għax ma nistawx, imma nipprovaw inqasmu l-ħin li nagħmlu l-ħin ma' tfal. Jekk ġi weekend mhux nerġgħu futbol, swimming, sfin u qrajthom it-tfal, wara l-iskola avolja qed tonxor prova ġib it-tifel miegħek jonxor kemm jista' jkun biex inti xorta qed tgawdi t-tfal.
Qed gawdi t-tifel huwa talmu fil-verità. Gawdi qed talmu kemm jistessa mhux ħanqod ngħid x'għandhom jagħmlu għax le mhux hekk. imma ingawduhom kemm nistgħu. U li joqdu jgħidulna terfawhomx babies għaliex minn jikbru tant malaj x'ħadna billi qadna nerfawhom. Comfort huma jiġu iktar close tagħna mhux vera li jiġu imwaħlin miegħek għax terfagħhom meta jkunu babies. Le dik hawn teorija u xi attachment theory li anzi tproves it's wrong. U li jorqdu magħna pereżempju di kienet tistressjani ħafna naħseb kien kollok tgħidli x'għamilt ħażin fit-tfulija tat-tifel ngħidlek li ħallejtu jidħol f'nofsna. Tana jaf nofsna dom jordu. Umbat nibda ngħid imma da daqt jikber. Mhux ħaj, aħna kien nirraġunaw jiena u r-raġel. Inħossni guilty imma torqod komdu, issa jiena li qed jikber. Ma torqodx komda, il-verità. Allura issa bdejna minna. Rġajna bdejna li ħanerġgħu nibdew norqdu fis-sodda taf kif dejjem hekk sejrin. Imma mbagħad x'in naħsibha ngħid dat-tifel mhux daqt jikber. U ma jibqax waħdu. Darba jkun żgħar, darba jkun żgħar. Ġifieri naħseb dik li tal-li ngħid jien. Biex ingawduhom kemm jista' jkun. U ngawduhom kif qedlek anke jekk ħadd waslu l-iskola, mhux ma tgħid xejn, jekk ħadd waslu l-iskola tixel forsi diska u toqgħdu tkantaw jew issaqsih jew titkellem. Illum hawn għexieren x'tagħmel aħna milux tal-Halloween. Bdejna nsibu l-podcasts li jgħid l-istejjer tal-biża l-tfal. U bdejna narawhom fil-karozza. Nismgħu stejjer ġol karozza. Tista' tagħmel intu sejjer l-iskola li tisma' storja mat-tifel u t-tifel qed tikbirlu l-immaġinazzjoni. Tista' tagħmel qabel torqod. Tista' tagħmel qabel. Ġifieri hawn ħin, issib ħin jekk trid biex it-tifel ikun miegħek, x'anke jekk ħassajjar, jista' t-tifel jiġi miegħek jgħinek. Aħna hekk trabbejna insomma, ngħinu l-ommi taxxar l-affarijiet. So forsi issa tiġini naturali li nagħmilha. Imma hekk naħseb l-iktar li ngħid jien. Imma affarijiet sbieħ ta' xanka pereżempju jiena fekk jgħinek isajjer, fil-verità jitalmu ċertu life skills u ċertu motor skills. Eżatt. Anka li pereżempju jitħamġu ftit kemm qed issajjar huma affarijiet. Anka li jitħamġu. Għaliex inti għandek m'għandekx you enjoy the moment għax ħadd titħammeġ il-ħelwa. Ma jibqgħux jiġu wara 6 xhur it-tfal il-ħwejjeġ, ġifieri billi tarmih 3 xhur qabel jekk ikun it-tebba ma tkun ġara xejn ħażin. Għax xorta ħa tarmih daqt. Ġifieri you enjoy the moment jekk qegħdin hemm u x-xarrab u ċċappa żbittajn, so what? Tgawdi l-mument. Vera, proset. Jiena ħana laqbdin. Għax ġili smajtek tgħidha wetta wkoll. Jiena ma jiena xejn. Vera. Mamma ma rifilħekx tgħidha. Ma mhux vera. Ħelwa, ma tiflaħniex. Ħanejdlek għalfejn. Il għaliex inti fil-verità kważi il-fatt li inti ġili tispjega ċertu affarijiet li titgħallem, inti ma' professjonisti, fuq is-social media, b'lingwa li fima kulħadd, anka mhux bħafna ħanejdu hekk kliem tekniċi, tkun qed tgħin in-nies li ma jifhmux dak il-kliem tekniku jifhmuhom dawn l-affarijiet. Jiena ngħid mien xejn għax fil-verità mien ħadd eżin. Inti danita. Mhux hekk u inti ta' bambinelli. Mhux xort inti ħadd fis-sens li jiena mien ħadd li m'għandekx għalfejn tiġi tkellimni jekk rajtni barra. Jiena mien ħadd li eżin jiena nagħmel dax-xogħol nagħmlu minn qalbi u nipprova nagħmlu mill-aħjar li nista' imma inti tagħmel xogħolok ukoll li tagħmlu tajjeb ħafna u tgħin żgur il-ħafna. Qed tifhem ġifieri f'dak il-mod jiena mien ħadd għax forsi jew minn tikbirlu rasu għax ikun sar famuż. Le. Imma vera ta' xin nisimak naf li tgħidha b'dak l-ispett u nibda ngħid ja ħassir għadha qastaf kemm tagħmel xi kultant vera inti tkun għalik xi ħaġa li tagħmel ta' kuljum. Jiena taf xi ngħid jiena xogħli jidher. Jiġifieri jiena bħala parent, pereżempju, kulħadd jgħidli kemm tagħmillu tajjeb it-tifel, imma ħafna mill-parents jagħmlu l-istess xogħol li nagħmel jien, imma mhux jidher. Jiena xogħli jidher. Jiena xogħli jekk qed ngħin in-nies qed jidher. Inti jekk tajt il-mediċina ġol farmasi u fejjaqt bniedem, xorta mill-tajjeb daqsi ma jidhirx. Eżatt. Tifhem, ġifieri jien ġieli għalhekk isni kważi ninħaraq. Li jiġu, pereżempju ġieli jiġu n-nanna u t-tifla bit-tifla tat-tifel. Kemm talmu tajjeb, kemm ta' Inku ħane, mhux ġieli ngħidilhom, mhux anke t-tifla tiegħek hemm xhur li tagħmel bħali. Inti għax qed tara li nagħmilha ta' kuljum. Qiegħda ngħin b'dal mod li jiena qed nuri x'qed nagħmel biex dak li jkun jitgħallem. Imma fil-verità kulħadd jagħmel l-aqwa li jista' tfal.
Ġifieri kulħadd ikun Bla dubju. perfect. Kulħadd version of jipprova, him għadha eżatt. tfal tiegħu. Eżatt. Fimt, ġifieri għalhekk ngħid jimjin xejn f'dak il-mod. Tajjeb, lex. Tagħti valur illi, all right, forsi mhux ġej minn background ta' xi università. Le, eżatt. Sewwa, imma tagħti valur tal-ħajja ta' kuljum. Eżatt. Illi xorta ikun utli għal ħafna nies, fil-fatt dik kienet l-antijaj li studintek hawnhekk għax naf illi gost. tantiħor. Ħad gost li sirt nafik u raġel. Għax daqsna jgħid. Għetlek jiena, għetlek. Ajma, grazzi ħafna Thank you, telli ħafna. ġejtu qsamt miegħek Thank ukoll you, l-esperjenzi thank you, intom u tiegħek. proset. Thank you.